Permezz ta' xogħlijiet li qed isiru matul il-lejl, Infrastructure Malta qed tibdel il-wiċċ tal-pont bejn ħal-Qormi u l-Marsa biex tintroduċi protezzjoni adekwata ta' waterproofing u saffi ġodda ta' asfalt. Dan kollu qed isir bħala parti minn proġett ta' titjib tal-istruttura arterjali f'dan il-pont li nbena fis-snin 70. Il-Ministru għat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali Ian Borch żar ix-xogħlijiet ta' manutenzjoni li għaddejjin fuq il-pont li mistennija jitlestew sal-aħħar tas-sena. Il-pont bejn il-Marsa u ħal-Qormi jgħaddi mill-Marsa Hamrun bypass għal madwar 6 metri fuq roundabout li taqgħod lil Santa Venera ħal-Qormi u l-Marsa u jinkludi struttura ta' 70 metru fuq 40 kolonna. Il-Ministru Borch qal li fil-bidu tal-ġimgħa il-kuntratturi neħħew il-wiċċ eżistenti tal-pont natfuh minn kull materjal li kien inqala u taw saffirqiq ta' asfalt. Bitri infetħet l-għada 3. Ix-xogħol is-sok tal-4 fil-għaxija bil-ħaddiema jagħtu membrin speċjalizzat u importat apposta għal dan lan fuq l-ewwel parti tal-pont. U għall-ewwel darba qed nagħmlu membrane illi allura permezz tiegħu ser inkun qed nilqgħu għall-elementi fuq din l-istess struttura sabiex niżguraw illi kull struttura li għandna f'pajjiżna tkun waħda illi tiflaħ, tkun waħda illi tagħti s-sigurtà lil kull min jivvjaġġa. Ix-xogħlijiet ta' tibdil tal-wiċċ qed isiru matul il-lejl biex jiġi evitat il-bżonn li tingħalaq il-parti tal-Marsa Hamrun bypass mal-ġurnata. Il-manutenzjoni tal-pont qed tingħaqad mat-titjib li għaddej bħalissa fil-kuritura arterjali bejn iċ-ċentru u n-nofsinhar li jkopri minn triq Aldomoro sa parti minn triq Diċembru 13 il-Marsa Hamrun bypass u l-mini ta' Santa Venera. Diversi korsiji ġodda u ħoloq imtejba, inklużi s-6 korsiji matul il-Marsa Hamrun bypass u 7 korsiji fit-triq Aldomoro se jsiru disponibbli qabel il-bidu tas-sena skolastika l-ġdida aktar tard dan ix-xahar.